vincere, predicare, laudare, we praise our Lord with us. L-ordni tal-predikaturi ser jiċċelebra ġublew bit-tema mibawta biex inxandru l-Evanġelju. Dan il-ġublew ifakkar loti tal-bolla Graziarum Omnium Largitori mill-Papa Onorju III 8 sekli ilu, li bija waqqaf l-ordni fl-1216 u l-1217. Għal-poplu Ludi, ġublew kien ifisser żmien ta' ferħ u tiġdid. Hekk insibu miktub fil-ktieb tal-Levitiku. Tkun is-sena tal-ġublew għalikom, kull wieħed jerġa' għalli kellu u għal ma niesu. Jekk il-ġublew tagħna jistedinna biex immorru fl-ewwel żminijiet tal-ordni, ma nistgħux ma niftakrux kif San Dominku bat l-ewwel qaħwa il-bogħod mid-djar tagħhom, il-bogħod mill-familji tagħhom u anke mingħajr twelidhom biex jarfu il-ferħ u l-ħelsien tal-itineranza. Iċ-ċaqliq ifisser ħafna aktar minn sempliċiment bidla minn post għal ieħor. Bħala dixxipli ta' Kristu, aħna mibawtin inxandru l-Iskrittura. Qudiemna tqiegħdu żewġ toroq biex infakru dan il-ġublew tagħna. Triq ta' ratti l-ħajr għal grazzi tal-vokazzjoni tal-ordni, għal fiduċja u l-fedeltà li Alla wera lejna, għat-tradizzjoni mogħtija lilna sa fi żminijietna, għar-rikkezzi u d-diversità li biha l-aħwa jilħqu l-għan tax-xandir tal-kelma u anke għal-vokazzjonijiet ġodda. Bi-spirtu ta' verità u umiltà li meħudin mill-istorja u tradizzjoni tagħna u ma' spirtu ta' ratti l-ħajr u metanojja, nitolbu lil Mulej biex kif għamlu l-ewwel aħwa ta' San Dominku, inġeddu fina l-imħabba u l-ħelsien ġewwieni sabiex nerġu nitħejjew mill-ġdid biex inkunu mibawta ħalli inwasslu l-Evanġelju b'ħeġġa, kreattività u ferħ. L-ordni ħara fiġeddet lilu nnifsu bi proċess li l-iskop tiegħu jintlaħaq meta l-aħwa jerġu jmorru jipritkaw mill-ġdid, kif għamel San Dominku. Hekk aħna nieħdu sehem mill-ferħ u l-libertà ta' nies mibawta fuq il-passi ta' San Dominku, imsieħba mal-familja Dominikana. Waqt li nitħejjew għal ġublew, inkunu qed insostnu illi bħala Dominikani aħna mibgħutin biex inxandru l-bxara tajba tal-qawmien ta' Kristu. Hekk kif qed nitħejjew biex inkunu mibgħuta mill-ġdid, nistaqsu lilna nfusna: min qed inkunu mibgħutin? Ma' min ser immorru? X'ser nieħdu magħna meta mmorru? Il-kapitlu ġenerali għażel li jdawwar ħarset l-aħwa u l-komunitajiet kollha lejn ċertu ħwejjeġ konkreti ta' ħajjitna. Fil-waqt li jistedinna nieħdu vantaġġ minn dan iż-żmien ta' preparazzjoni bħala opportunità biex insaħħu l-ħajja u l-missjoni tal-ordni. Ma nixtiequx illi l-ġublew ikun żmien qasir ta' ċelebrazzjoni għalina nfusna u li jgħaddi malajr. Il-kapitlu jipproponi biex inqisu l-ġublew bħala trejqa, bħala skola ta' verità u umiltà, trejqa għal metanojja li tistedinna bħala individwi u bħala komunitajiet biex nerġgħu nafdaw it-tifsira tal-professjoni tagħna f'kull dimensjoni u esiġenza tal-ħajja tagħna. Iċ-ċelebrazzjoni għandha tkun indirizzata lejn Alla li minn għandu nirċievu l-grazzja tal-vokazzjoni Dominikana u lejn dawk li aħna mibgħuta għalihom. Li niftakru l-istorja tagħna jfisser illi niftakru bis-spirtu ta' ratti l-ħajr fil-bidu tagħna u li niftakru x'post għandha l-itineranza fil-ħajja tagħna. ċelebrazzjoni tal-ġublew hija opportunità għalina biex fi-spirtu ta' għaqda immorru fid-dinjiet ġodda bi spirtu ta' dialogu u solidarjetà ma' dawk li huma minsija, mal-foqra, mal-vittmi ta' violenza u oppressjoni. Għandna nilħqu nies li jemnu fit-tradizzjonijiet reliġjużi differenti u oħrajn li ma jemnu fl-ebda reliġjon,
għandna nkunu viċin tagħhom fit-tfittxija tagħhom għat-tifsira. Iċ-ċelebrazzjoni tal-ġublew għandha tkun riflessjoni tal-kreattività li għandna bżonn fi żminijietna biex inxandru permezz tal-arti u l-mezzi ta' komunikazzjoni. Għandu jkollha fiha l-oqsma kollha tal-familja Dominikana u għandha tisma' b'reqqa il-vuċi u l-immaġinazzjoni tal-membri żgħażagħ.